Jason Azzopardi ma ddikjarax ir-rigal li ħaf kamra mħallsa fil-lukanda lussuża tal-Hilton ta' Tel Aviv fid-dikjarazzjonijiet tal-assi li kull deputat parlamentari u obbligat li jimla bir-reqqa. One News ħares lejn id-dikjarazzjoni tal-assi ta' Jason Azzopardi għall-2017, is-sena li fija mar Tel Aviv għal tieġ u talab lill-grupp ta' Tumas, il-grupp li kien imexxi s-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia biex isiblu l-lukanda. Il-kamra f'din il-lukanda ta' 5 stilel kienet tħallset mill-grupp ta' Fenech u skont mar Jason Azzopardi ma ħadix miegħu għax qalilha li rid imur waħdu biex jagħmel lejl fuq il-qabar ta' Kristu. Id-dikjarazzjoni tal-assi għall-2017 iddaħlet minn Jason Azzopardi fit-30 ta' April tal-2018. F'sezzjoni E ta' din id-dikjarazzjoni hemm miktub ċaru tont li d-deputati parlamentari jridu jiddikjaraw is-safar li jkunu mħallsa minn kumpanija. Fid-dikjarazzjoni tal-assi tal-2017, is-sena meta Jason Azzopardi mar din il-btala, ħebba l-fatt li l-lukanda tħallset minn kumpanija privata u kiteb biss rikliem mhux applikabbli. Azzopardi qed jgħid il-grupp li kien imexxi Yorgen Fenech ma kellu l-ebda interess dirett fliġi li tkun quddiem il-Parlament. Kienet il-gazzetta llum li żvelat dan il-każ li Jason Azzopardi żamm mistur. Jason Azzopardi talab lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler biex jinvestigah, iżda Hisler ċanfar lil Azzopardi dwar it-talba l-investigazzjoni fuqu hekk kif huwa sostna li huwa preklus milli jwettaqa u qal li t-talba ta' Azzopardi hija superflua. Hisler fakru wkoll l-argument ta' Azzopardi li xtara rigal tal-fidda biex bħal speċi jagħmel tajjeb għar-rigal li tawh ta' Fenech ma jikkanċellax ir-rigal mod lilu.